Il-mini pedonali f'Tal-Qroq ġew ivvandalizzati wara li kien għaddu kif sar investiment fil-manutenzjoni tas-sit li jaqgħad bosta bnadi fiż-żona b'mod sigur. Ftit tal-ġimgħat wara li dan ix-xogħol tlesta minn Transport Malta saret ħsara lill-infrastruttura tal-post bit-tkissir ta' mirja u graffiti mingħajr awtorizzazzjoni. L-investiment ta' madwar 70,000 euro f'dan il-post inkluda tindif estensiv tal-mini, installazzjoni ta' handrails biex ikunu aktar aċċessibbli u sistemi ta' dual LEDs li joffru aktar sigurtà. Kevin Farrugia, uffiċjal qoli fih dan Transport Malta, tenna li se jittieħdu aktar prekawzjonijiet biex il-mini pedonali jibqgħu jintużaw mingħajr deterrent. Ħajkun hemm prekawzjoni u miżuri in place biex kemm jista' jkun nassikuraw li dawn l-affarijiet ma jiġux repetuti jew jekk jiġu repetuti ikun hemm xi ħadd li jkun accountable għalihom. Ser isiru installazzjoni ta' CCTV cameras, ta' high definition CCTV cameras li l-kapaċità viżwali tagħhom u d-definition tagħhom hija waħda state of the art. Huwa ħeġġeġ l-użu ta' dawn il-mini imma appella għal responsabbiltà. Għandna nirrispettaw il-xulxin u l-bżonnijiet ta' xulxin. Din l-erja tintuża kemm minn studenti kif ukoll minn anzjani illi jiġu bżonn biex jaqbdu tal-linja li tkun tieqa fin-naħa l-oħra tal-Msida Circus u nagħmilhom appell biex kemm jista' jkun jużawha dil-faċilità tal-underpass.